Skiet u ta' ġobra u nintu s-senfoni moment ta' tal. L-ewwel meditazzjoni. Ġesu u l-ħobs tal-ħajja. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtujkom il-ħobs tassew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Sinjur, qalu huma, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jienu l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jixba qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilax.
Alla, kullimkien fis-satna tiegħu bielek ruħ tiegħek il-mulek. It-tieni meditazzjoni. Ġesu u d-dinja vera. Bil-Vanġelu ta' San Ġwan, jiena id-dirja vera u missieri il-bidu. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnattafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandat minħabba il-kelma li jettilkom, ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha bid-dirja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dirja, intom il-friej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad friej bħal dawn jiġbruhom u jitfgħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u klimi jibqa' fikom, jitolbu kull ma tridu u Santa tifil, tal-ħaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħallishom qalbi. It-tifsir ta' kelbtek jagħti d-dawl, ifhem lil min ma jafx. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għall-mandamenti tiegħek. Dullejja u ħenna lija, kif dejjem tagħmel ma' min iħobb ismek. Żomm sħiħ il-mixi tiegħi skont il-weda tiegħek. U ebda denji ma jaħkem fuqi. Eħlisni mill-moħrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek. Allimni il-kmandamenti tiegħek. Id-dmuħ bħal wied igelben minn għajnejja għax ma tħarsux il-bniedem il-liġi tiegħek.
it-tielet meditazzjoni. Ġesu jitma' 5,000 ruħ. Mill-Vanġelu ta' San Mattew. Dak iż-żmien x'in Ġesu niżel l-art mid-dajsa u ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'inżar fil-għaxija id-dixxikli tiegħu qalulu dan il-post imwarrab u l-ħin għamel sewwa ifafu in-nies ħajmorru fl-irħula xulxin. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn.
Tor flimkien. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem muqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb mazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek għal-Biru Alla Marija Santissima, imbirek għal-Mazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek il-globulus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġine, imbirek San Ġusepp Marus Mistissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddisin